Is-sena l-oħra waslu għand il-Pulizija 4700 rapport ta' serq. Dan jimmarka tnaqqis konsiderevoli mill-11,300 rapport ta' serq fl-2003. Dan żvelaħ il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà waqt li kien qed jiġi intervistat fuq VUV. Mistoqsi dwar is-sigurtà u qal li minkejja li mhix utopja Malta hija fost l-aktar pajjiżi siguri u qal li dan huwa rifless ukoll fir-rata tar-reati ras għal ras. Is-Sur Gafà qal li fl-2023 seħħew 31 reat għal kull 1000 persuna 20 sena ilu dan in-numru kien ta' 46. Jispjega wkoll kif naqas ukoll ir-reat ta' kkawżar ta' feriti magħruf bħala bodily harm. Il-Marsa jirriżulta li l-bodily harm minn 30 rapport f'sena żiedu għal 40 f'sena fl-aħħar 20 sena. Mela hemmhekk rajna żieda ta' 33%. Imma mbagħad jekk nitkellmu fuq San Ġiljan pereżempju, jeb minn 180 rapport fis-sena, illum għandna 99 rapport fis-sena, xi jfisser dak? Tnaqqis ta' kważi 50%. L-istess tnaqqis rajnek f'ta' Sliema minn 80 rapport għal 39 rapport. Jeb tnaqqis sostanzjali iktar u di minn hemmhekk għamilt di riċerka dal-aħħar kellna sitwazzjoni fis-swieq u rrid nara ftit is-sitwazzjoni kif qiegħda llum u kif kien ftit ta' żmien ilu. Is-swieq minn 15.5 rapporti average fis-sena ta' bodily harm 20 sena ilu fl-aħħar 3 snin kena 3.3, mela tnaqqis ta' kważi 80%. Kompla jiffoka fuq is-serq fl-istess lokalitajiet. Nisimgħu ħafna fuq is-serq u għamilt referenza s-serq. Jaqbad. Tajjeb numru ta' hotspots. Il-Belt, San Ġiljan, ta' Sliema, San Pawl, is-Swieq, il-Ħamrun, il-Marsa. Taf xi riżulta l-Belt. Li f'kollha kalletta minn daw, is-serq naqas fl-aħħar 20 sena. U qal li parti mir-raġuni għal dawn ir-riżultati huma l-Community Police dwar l-ases huwa qal li llum hemm 28 assa miftuħa kuljum l-akbar numru. Apparti dan kompla jgħid li nfetħu ases f'Witilajn, Santa Luċija, is-Swieqi u Marsa l-Forn fost oħrajn. Is-Sur Gafà qal ukoll illum bit-teknoloġija l-assa m'għadix daqstant ċentrali u kruċjali kif kienet fil-passat anke jekk tibqa' pedina importanti fis-sens ta' sigurtà li jrid joħloq il-korp. Semma wkoll il-vjolenza domestika. Jiena fl-ewwel press conference tiegħi f'Ġunju 2020 għadd li l-Korp tal-Pulizija mexxi minni fil-waqt li jibqa' jaħdem biex isolvi l-każijiet mela focus fuq l-aggressur, fuq il-perpetrator, ħajkun iktar victim centered, ħajfok iktar fuq il-vittmi. Tajjeb, 3 xhur wara waqqafna id-Domestic Violence Unit. U qal li dan il-unit beda b'20 persuna u fi 65 dan wassal biex żdiedu dawk li qed jirrapportaw 13% aktar is-sena l-oħra u 10% aktar din is-sena sa' Ottubru.